Il-gwerra fil-miftuħ bejn id-diversi fazzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista mhux biss bedet lill-elettorat Malti mill-Partit immexxi mill-Kap Adrian Delia, iżda iddistabilizzat ukoll il-membri fih dan l-istess partit. Dan joħroġ minn stħarriġ li għamlet il-gazzetta Malta Today fost mijiet tat-tesserati tal-Partit Nazzjonalista. Fl-aħħar ġimgħat il-Partit Nazzjonalista reġa' fi kriżi politika wara li qatt ta' deputati mill-fazzjoni tal-ex Kap Simon Busuttil talbu għar-riżenja tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delia. Dan wara stħarriġ tal-fema pubblika li wera li Delia igawdi biss 13% tal-fiduċja tal-elettorat Malti. Kien id-deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi li reġa' tefal ħatab fuq in-nar meta għal darb'oħra reġa' mar fuq Facebook u akkuża lill-Kap Nazzjonalista Adrian Delia b'erq u ingann. L-ewwel li jingħaqdu miegħu kienu d-deputati Nazzjonalista Kakija, Claudio Grek u ż-żewġ parlamentari nazzjonalisti David Kaza u Roberta Mezzola li fil-miftuħ sejħu għar-riżenja tal-Kap. Sejħa li sabet resistenza kbira minn Delia li bħallum 8 ijiem wissihom biex jiġbdu l-istess linja tal-Partit jew iddabru rashom. Din il-gwerra fil-miftuħa l-poter fil-Partit Nazzjonalista kienet riflessa wkoll fl-istħarriġ tal-Malta Today illi wera li aktar minn 46% tat-tesserati huma mħassba bil-firda interna fil-Partit Nazzjonalista. Aktar minn 17% tat-tesserati wieġbu li jinsabu mħassba bil-grupp parlamentari Nazzjonalista. Dan l-istħarriġ wassal ukoll għar-reazzjoni mill-fazzjoni Busuttil bl-ex kandidat Nazzjonalista Wayne Hewitt qal illi se jikteb lill-Kummissjoni tad-Dejta biex jinvestiga kif il-fazzjoni ta' Delia tat il-lista tat-tesserati lill-Malta Today mingħajr il-permess tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.